Sinjuri, nilqgħu magħna persuna li m'għandu bżonn tal-ebda introduzzjoni, ismu sinonimu mal-għanja tal-poplu u dan huwa ħadħlif Walter Mikallef. Hey! Mhux bil-gitarra llum sieħbi. Ħallejta warajk illum jew? Illum għandi il-Dominic Gallia. Warajk? M'għandix bżonn għall-gitarra. Mhux hekk hija. Hemm il-gitarra hemmhekk hija. U l-Karlu, mhux vera. U għandek ix-xemx warajja wkoll. Għandi x-xemx warajja. Għax hekk jisimha l-kanzunetta, ix-xemx warajja. Għax ix-ktibta dil-kanzunetta. Tajb li ngħidu li l-klim u mużika huma ta' Walter kif normalment l-għanja tal-poplu inti ktib ħafna mużika inti stess, Walter. Ġifieri sa din is-sena jiena rajtek ukoll tuħu sem f'din il-festival, għax vera konti għaġġaġġ jiena fl-ewwel serata tara Walter għadu għaddej, u ħadd pjaċir għaliex Walter għandu storja fl-għanja tal-poplu. Għandi storja, jien kont minn tal-ewwel, wieħed minn bidunet, wieħed li esperimentajt bil-protesta li kien hemm bżonna, kienet xi ħaġa forsi ġdida, kien hemm min inqaras, kien hemm min qalli tajjeb, kien hemm qalli toqgħod il-xek, imma naħseb illum il-ġurnata imxejna l-qudiem u għaw post għalija l-kanzunetta illi fija ċerta impenn. Ekku. Hija importanti. Il-fatt li ħadd sem diversi snin għalik l-għanja tal-poplu jfisser xi ħaġa, Walter. L-għanja tal-poplu huwa meta bdejt jien, tikteb kanzunetti bil-Malti ma kellekx fejn tesponihom. L-għanja tal-poplu tagħna l-vuċi, tagħna l-mod u kif nistgħu nwaslhom il-pubbliku. U meta tara l-attendenza tan-nies tirrealizza illi kien suċċess 40 sena wara l-oħra illi vera kien suċċess. Ekku. U għadu suċċess illum il-ġurnata. Alla jbira, mhux vera. Iva. Ekku. Jalla jkompli. Ekku. Nawgurajw 40 sena oħra tal-għanja ta' poplu. Ba iktar ta' qabel tal-aħħar di sinjuri jisimha bix-xemx warajja ikanta Walter Mikallef. Għalija, ħajti mimlija u minn imkien ġejt int. U fawwartili, dawwartu qallibtili, minn lanqas tkellimt. Tħallini mqajjem, mill-ikel sajjem, għax qed ngħix biss għalik. Il-sħabi insejthom u dwejja armejthom għax il-farħ sibtu fik. U llum qed nimxi bix-xemx warajja najjar kemm hi sabiħa dil-ħajja mingħajr ġwiena ħuntir qalbi tħabbat ferfi mill-qrib. Ħolma moħbija twildet tarbija Anġlu minn tasmewi u s-saqqew il-fjuri imtlew bil-kuluri ma l-ewwel bikja li bkien. Insiba btila u m'għandix il-ħila li nkun il-bot minn ħdejk. Inbennek f'idejja u kif tħares f'għajnejja ngħid mnalla li ġej. U llum qed nimxi bix-xemx warajja najjar kemm hi sabiħa dil-ħajja mingħajr ġwiena muntir qalbi tħabbat ferfir mill-kbir. U llum qed nimxi bix-xemx warajja najjar
ħajti mimlija, kont minn għalija, ħajti mimlija. Grazzi. Bħala wieħed li ħadsem ħafna jena